L-infrastruttura teknika tal-Aġenzija Maltija Teknoloġija tal-Informatika, il-MITA, tirċievi mal-1.5 miljun email kull ġimgħa. Miljun minnhom jiġu klassifikati bħala emails perikolużi. Fil-Jum Internazzjonali dedikat għal aktar għarfien dwar il-perikli li jeżistu fuq l-internet, dan l-istazzjon tkellem ma' Martin Camilleri, manager fid-Dipartiment tas-Sigurtà tal-Informazzjoni fih dan il-MITA. U għasaħa li mhux kulħadd għandu intenzjonijiet tajbin u jkun hemm min jieħu vantaġġ billi jibgħat emails malizzjużi. Il-persuna l-hacker biex niftehmu ikun qiegħed jara l-attività tiegħek u jaf li pereżempju tħobb il-futbol, pereżempju jibgħatlek email relatata mal-futbol. U magħha jkollha link illi hija malizzjuża. Meta tikklikja fuq dik il-link awtomatikament jiddroppja għalek jew idaħħallek xi ħaġa fuq il-magna tiegħek mingħajr ma tkun taf inti u minn hemm jibda joħroġ l-affarijiet li għandek fuq il-magna kif ukoll jista' jużah dak biex jikkomunika miegħu u mbagħad lilek ipoġġik taħt threat. Camilleri spjega li persuna tista' tagħmel ħafna affarijiet biex ma taqax għall-ingann, iżda ħafna drabi l-aktar ħaġa faċli ma ssirx. Li tittamel huwa illi tikkonferma illi dak l-affarijiet li rċevejt huma vera. Sewa jew inkella taqbad u tarmeda tajt da ma nafux narmija jekk xi ħadd vera li jerġa' ikellmek huwa xi ħadd huwa ġenwin, kull ma jagħmel jerġa' jibgħatlek email. Minkejja r-riski li jeżistu, wieħed dejjem jista' jieħu l-prekawzjonijiet. Jekk inti student jew jekk inti anka bniedem ċittadin normali li żżomm ħafna mid-data tiegħek fuq il-computer, pereżempju kontijiet, korrespondenza hekk, hija importanti li tagħmel backups tagħhom dak. Ħalli jekk eventwalment xi darba sfortunatament tispiċċa fitma, ikollok il-backup inti u iġġib lura id-data tiegħek mingħajr ma dak li qed jipprova jattakkak iżommok taħt rikatt. Il-MITA tmexxi diversi kampanji regolari fuq bażi nazzjonali fejn tidħol is-sigurtà fuq l-internet. Dan bilan li tgħallem lin-nies kif għandhom ikunu siguri online u jipproteġu lilhom infushom.